Wieħed mill-iktar setturi importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna u dak tat-turiżmu li jorbot miegħu il-linja nazzjonali tal-ajru. Settur li l-Gvern iddedika 3 paġni biss għalih bl-ebda proposta ġdida għall-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta. Minkejja d-gergir kollu li kienet jissemma minn fom kulħadd brabta ma' servizzi tal-linja tal-ajru, il-Ministru Scicluna qal li din il-kumpanija kompli tgħaddejja b'ritmu maġġel u bdiet timraħ frotot ġodda. Minflok ħares lejn il-futur tal-Air Malta fid-diskors tiegħu u ftaħar dwar il-prezzijiet kompetittivi li ġew introdotti fl-aħħar xhur u żieda ta' iktar rotot ġodda. Dan meta ġew imnaqsa s-servizzi li kienu jingħataw b'xejn lill-passiġġieri. Fid-diskors tiegħu dwar is-settur tat turiżmu, il-Ministru Scicluna semma li l-ikbar priorità hi l-konnettività bejn Malta u l-Ewropa. Semma wkoll kif is-sena d-dieħla se jitkomplew xogħlijiet ta' tindif, tisbieħ, manutenzjoni u aċċessibilità f'diversi lokalitajiet madwar Malta. Se jitkompla l-proġett ta' riġenerazzjoni f'Marsa Xlokk u jibda wieħed f'Biżebbuġa, kif ukoll proġett ta' immodernizzar tal-faċilitajiet tal-istudios u tankijiet fir-Rinella. U wara dak li ġara u segwa kulħadd fl-aħħar ġimgħat meta kompli tejb il-bajja tal-Balluta wara proġett ta' riġenerazzjoni, il-Gvern ma qatax qalbu u għandu ppjanat proġetti simili fin-nofsinhar ta' Malta fosthom f'Marsa Skala u l-bajja ta' Rinella fil-Kalkara.